It-tfittxija għal Cialifino għadha ma waqfitx. Aktar minn ġimagħtejn wara li l-anzjan ta' 83 sena qabatu ħareġ fis-sija bikrin ta' filgħodu mir-residenza San Vincent Stepol fejn kien rikoverat, ħadd ma jaf fejn jinsab. Dal-għajbien ix-xokja lil bosta bil-gvern jaħdar inkjesta interna fil-waqt li l-MUMN insistiet li dak li seħħ kien sforz in-nuqqas ta' riżorsi umani illi ilhom jappellaw għalihom żmien twil. Il-fatt jibqa' illi Fino, anzjan li jbati mill-kundizzjoni severa tad-demenzja, ħadd ma jaf x'sar minnu. 15 wara, il-qraba tal-vittma reġgħu daru għall-midja soċjali sabiex jappellaw lil pubbliku għall-għajnuna. Ma saħqu illi għadhom ma waqfux ifittxuh u illi bi kliem ibes insistow illi anke jekk huwa mejjed importanti li jinstab sabiex ikunu jistgħu jagħmlulu funeral kif inhu xieraq. Ma saħqu li dan il-bniedem ma jistax jintesa' qisu xejn mhu xejn u hemm bżonn isir minn kollox biex Cialifino jinstab. Ta' fil-waqt li stqarrew illi llum il-ġurnata sirna nagħtu każ aktar meta jintilef annimal milli meta jintilef persuna. L-appell jibqa' sabiex kull min għandu xi li jew proprjetajiet privati f'ħalluqa, kudja, ormi, abba, surrieq, rendi jew ħalsafi jiċċekkja l-possibilità illi l-anzjan qed jistken f'xi kmamar tal-għodda. Kull min għandu x'informazzjoni dwar il-każ għandu jinforma lill-pulizija minnu fih anke b'mod anonimu.